Għajnejn id-dinja llum jerġgħu jirritornaw fuq ir-Renju Unit. Hekk kif illum jingħata bidu għall-logħob paralimpiku biċ-ċeremonja tal-ftuħ issir fl-istess post li 64 sen ilu twaqqaf il-moviment paralimpiku. B'kollox ħajħdu sehem aktar minn 4,000 atleta b'diżabilità fiżika li ġejjin minn 166 pajjiż differenti. Għal pajjiżna fl-isports tal-għawm ħajkun jipparteċipa żagħżugħ Matthew Sultana li għalkemm għad għandu 15-il sena diġà rebaħ 3 medalji f'kompetizzjonijiet internazzjonali. Fit-31 August ħajkolli l-ewwel tellieqa, u mbagħad l-għada fil-September ħajkolli tellieqa oħra l-100 fly, u mbagħad 8 September ħajkolli l-aħħar tellieqa l-100 breath. Ferħan ħafna salli fl-ħarja u esperjenza sabiħa ħafna wkoll. Element ieħor Malti huwa fit-tim Awstraljan. Ġewwa Formosa li għandha dixxindenza Maltija wkoll se tħu sehem f'dan il-logħob bil-parteċipazzjoni tagħha fil-para-ekwestri. B'mod entużjast, ġewwa tkellmet ma' One News dwar kif il-ħolma tagħha li tipparteċipa f'dan il-logħob qed issir realtà. It's getting very real. Very exciting. It's my goal, it was my dream. So I'm finally living my dream. I got the dream horse and I'm going to ride my big dream, the Olympic. Sa issa nbiħħu aktar minn 2 miljun biljett għall-logħob paralimpiku li b'kollox ħajdum 11 il-ġurnata. And light the way to the Paralympic Games.